Fawla 22 tal-qorti quddiem l-imħallef Natasha Gallia Xiberrasu fi preżenza kbira ta' pulizija u uffiċjali korrettivi. L-Albaniż Daniel Muka u l-Maċedonjan Viktor Dragomanski bdew għaddejjin ġuri. Muka ta' 30 sena u Dragomanski ta' 42 sena jinsabu mixlija bil-qtil tat-tabib Chris Pandolfino ta' 58 sena u s-sieħeb tiegħu Ivor Maciejowski ta' 30 sena fit-18 ta' Wissu tal-2020. Dan hu t-tielet tentattiv biex Muka jgħaddi ġuri wara li kien ġie post f'Mejju u f'Ottubru tal-2023 għax l-akkużat ma rridx l-avukat li taħ l-istat. Is-seduta bdiet madwar 3 sigħat mill-ħin li l-ġurati sejħu l-qorti. Sorsi li tkellmu ma' TVM News qalu li fost tajjat Muka reġa' qajjem oġġezzjonijiet dwar l-avukat li qabbad jiddefendih il-ħamis li għadda. L-istess sorsi qalu li l-avukat tal-għajnuna legali li Muka kien ingħata xorta waħda trid tibqa' tidher għalih b'ordni tal-qorti. Il-ġuri beda bl-għażla ta' 15 il-ġurat, 9 ewlenin u 6 suplenti. Imbagħad il-prosekuzzjoni qrat l-akkużi. Muka qed jaffaċċja xar kapi ta' akkuża inkluż dik ta' qtil ta' żewġ vittmi. Dragomanski 3 fosthom dik ta' kompliċità fil-qtil u lejla l-imħallef indirizzat lil ġurati. Fil-qorti ntqal li ttieħdet deċiżjoni li Muka ma joqgħodx fl-isbarra minħabba raġunijiet ta' sigurtà u qed isegwi minn fuq monitor fil-kamra ta' wara l-awla. Iż-żewġ vittmi kienu stabu maqtula f'darhom fit-triq loker. L-awtopsja kienet ikkonkludiet li ż-żewġ vittmi inqatlu b'tiri ta' arma tan-nar. Pandolfino nqatel b'5 tiri u Maciejowski ntilef ħajtu b'tir wieħed. Dwar dan il-qtil ukoll fi frar tas-sena l-oħra, id-Daniż Jesper Christensen ġie kkundannat 40 sena ħabs. Il-ġuri ssokta 3, il-prosekuzzjoni mistennija tibda ttella l-ewwel xhieda tagħha.